Fid-dadija negattiva l-Partit Nazzjonalista mhux biss qed jattakka l-investiment li qed jiġi attirat lejn pajjiżna, imma saħansitra jdawwar il-fatti ta' rapporti li jħarsu lejn is-sitwazzjoni soċjali f'Malta. F'intervent telefoniku fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Simon Busuttil qal il-faqar f'pajjiżna qed jiżdied. Madankollu bħad-Deputat Nazzjonalista Paula Mifsud Bonici, Busuttil ma kwantifikax b'kemm il-faqar qed jiżdied. Il-faqar żdied bil-gof taħt Joseph Muscat. Busuttil qal dan fl-istess ġimgħa li rapport tal-Caritas ikkonferma dak li qalet ukoll il-Eurostat li l-faqar naqas grazzi għal ħolqien tax-xogħol. Fi-stqarrija l-Partit Laburista qal li l-unika kollass f'pajjiżna huwa l-kollass fil-politika tal-Partit Nazzjonalista li jgħoxa fin-negattività lejn dak kollu li sejjer tajjeb. Il-Partit Laburista żied jgħid li meta Partit Nazzjonalista jkun negattiv u jgerrex l-investiment u dak kollu li sejjer tajjeb pożittiv f'pajjiżna, Simon Busuttil ikun qed jaħdem kontra l-familji Maltin u Għawċin u kontra n-negozji kollha. Żied jgħid li permezz ta' inizjattivi bħal programm ta' ċittadinanza b'investiment u l-pjana l-enerġija li l-Partit Nazzjonalista għadu kontrihom, bosta familji qed jgħixu aħjar. Li kien għal Simon Busuttil dan kollu jintilef għal familji Maltin u Għawċin, dan hu l-unika kollass li għandu l-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil temm jgħid il-Partit Laburista.